Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess biex ikompli jippreżenta aktar proposti favur il-ħaddiema, l-anzjani, il-familji u l-pensjonanti. Gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech se jkun qed ipoġġi lin-nies l-ewwel u qabel kollox u mhux l-interessi tal-ftit. Kien dan il-messaġġ li twassal mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino waqt attività soċjali li saret f'Baħr iċ-Ċaq fejn kien hemm attendenza numeruża ta' partitarji u attivisti tal-Partit Nazzjonalista. Flimkien mal-kandidati preżenti, Michael Piccinino kellu l-opportunità jiltaqa' man-nies u jisma' minn għandhom it-tħassib tagħhom, speċjalment fejn jidħlu kwistjonijiet marbuta mal-għoli tal-ħajja u s-serq mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma li għadu qed jaffettwa diversi familji. Mas-Segretarju Ġenerali, il-persuni preżenti rrimarkaw dwar il-fatt illi xahar wara ieħor qed ikomplu jolgħu il-prezzijiet ta' prodotti bażiċi. Fil-fatt, ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-aħħar jiem ikkonfermaw żieda ta' aktar minn 5% fil-prezzijiet tal-prodotti tal-merċa, żieda li ċertament tirrifletti r-realtà tal-ħajja illi l-poplu qed ikollu jħabbat wiċċu magħha meta joħroġ jixtri, kif sostnew ħafna minn dawk preżenti għall-attività ta' l-erba' filgħodu. Min-naħa l-oħra, dawk preżenti faħru lil Partit Nazzjonalista għal fatt li qed ikompli jippreżenta aktar proposti konkreti, inkluż il-kunċett tal-living wage li hija wiegħda biex imwettqa min-naħa tal-Gvern tal-Labor u li Gvern ġdid Nazzjonalista kommess li jagħmilha realtà.